kollox għalik qalb imqazza ta' Ġesu. U fil-fatti, id-dbatija kollha li għaddiet wara offrita kollha kemm hi sabiex ikun hemm saċerdot ieħor. Anka id-dbatija ta' meta l-komunisti daħlu fid-dar tagħha fl-1938 u arrestaw lil huwa u lil żewġa illi kienet ilha miż-żewġa lilu 7 snin, ħaduhom mid-dar tagħha u qatt marathom iktar. Din id-dbatija li għaddiet minnha offrita wkoll biex il-mulej jipprovdilhom saċerdot ieħor. Fl-1942 għaddiet minn dbatija oħra. Ġiet deportata fl-imkien ma' 3 tfal għal Kazastan, skużawniex ma tantx iddur li biex ngħidlek il-kelma. U tgħid kemm kienet ibsa lija illi naħsal f'xitwa li kienet tant kiesħa. Imma hemmhekk għext sajt nara rebbija ġdida. F'dawk il-jiem jiena bkejt ħafna u tlabt ħafna. Kien qisu xi ħadd imexxini minn idejja. Ftit wara sibt xi nisa Kattoliċi fl-istess belt u bil-moħħbi konna ninġabru fl-imkien nhar ta' Ħadd u fis-solenitajiet tal-Knisja sabiex inkantaw għanijiet u biex nitolbu rużarju. Konna nitolbu ta' spiss. Marija, omma żiża tagħna, ara kemm aħna foqra. Għatina saċerdoti għallima u rajja mill-ġdid. Il-persekuzzjoni kienet għaddejja minna wafqet fl-1965 u tgħidilna hekk kien hemm knisja mibnija fil-kapitali u darba fis-sena ħall-ħabiba tiegħi Veronika jiena konna mmorru hemmhekk għall-quddiesa. Kienet mixja twila madwar 1000 kilometru, imma konna tant kuntenti li morru hemm. Konna inna ma naraw saċerdoti u konfessjonarju għal madwar 20 sena. Is-saċerdot li kien hemm kien anzjan ħafna u kien ilu 10 snin il-ħabs minħabba l-fidi tiegħu. Meta kont hemm xi ħadd ta' niċċavetta biex tajt nidħol il-Knisja waħdi u nqatta' ħin twil quddiem Ġesu sagramentat fl-adorazzjoni. Qatt ma ħsibt li stajt nerġa' nkun daqshekk qrib ta' Ġesu mill-ġdid u b'daqshekk ferħ kont ninżla l-kubtejja u nbus il-Ġesu. Qabel ma marret lura li pajjiża, Anna kienet irċivit il-permess sabiex tkun tista' tibda tqarben il-Kattoliċi f'dik il-belt. Irċivit ukoll il-permess sabiex tkun tista' tibda tammet it-tfal u l-adulti għal madwar 30 sena. Kienet irċivit il-permess ukoll biex tipprepara koppji għas-sagrament ta' żwieġ u anka biex titfen lil-mejtin sakemm is-saħħa tagħha ħallita. Ma tistax timmaġinaw kemm din Anna kienet hekk ferħet meta fl-1995 saċerdot missjonarju mar riżura u fl-aħħar qatet ix-xewqa tagħha u qalet Ġesu is-saċerdot il-kbir fl-aħħar wasal. Ta' 68 sena Anna ħallet din il-ħajja, però b'fer kbir li kien ġie saċerdot wieħed kif kienet talbeti wara l-qattet ħajjita titlob u tbati biex il-mulej jipprovdi imqar saċerdot wieħed lura fid-dijoċesi tagħhom. Dakinhar fl-1995 meta das-saċerdot mar kien qaddes quddiesa anka fid-dar tagħha u bil-ferħ u l-qima li l-Ewkaristija għamlet ġurnata sieħa sajma. Hekk din il-ġrajja li ma tantx tmur għal ħafna l-bot minn żminijietna maħbubin tiegħi naħseb għandha wkoll talima x'tagħtina. Hekk id-dbatija fit-tul ta' tant snin, id-dbatija li kienet servit f'saċerdot missjonarju wieħed, imma din il-mara dedikat il-ħajja tagħha din il-ħaġa. Dbatija li ma kienx ta' mart, imma dbatija ta' persekuzzjoni. Dbatija li kienet ġejja mill-ambjent politiku li kienet qed tgħix fih tal-komuniżmu. U naħseb din għandha ħafna tagħlim x'tallimna eżistija wkoll. L-affarijiet soċjali aħna li ngħaddu minnhom. Il-problemi soċjali ejjew nofruhom ukoll sabiex il-mulej jagħtina saċerdot qaddisa. Tistgħu tkunu ommijiet spiritwali jekk twid fid-dbatija soċjali li tiltaqgħu magħha toffruha anke għal dussija tas-saċerdoti u biex il-mulej jagħtina saċerdoti qaddisa, saċerdoti ġodda. Naħseb din mara Ġermaniża għandha x'tallimna meta ngħaddu mid-dbatija soċjali kif ukoll fiha
nistgħu nkunu ommijiet spiritwali għas-saċerdoti. Ekku l-aħħar kategorija li darba mhux persuna partikolari eżistiet ta' nies li nixtieq nilqakom magħhom huma persuni li jgħixu fil-Vatikan. Propju fil-Vatikan kien hemm kunvent li indedikat il-Marija il-Knisja illi kien jintuża għal diversi raġunijiet, però fi żmien il-Papa Giovanni Paolo II dan ġie refurbished ħalli jkun jista' jilqa' fih is-sorijiet tal-klawsura. U propju il-Papa nnifsu għażel id-data ta' 13 ta' Mejju tal-1994 l-anniversarju tal-meta l-Madonna ġelet ġewwa Fatima sabiex ikun jista' jikkonsagra dal-monasteru. Kull 5 snin f'dal-monasteru jeħtlu sorijiet ġodda, ovvjament sorijiet ta' ħajja kontemplattiva. L-ewwel sorijiet li daħlu kienu il-sorijiet Klarissi, komunità li kienu ġejja minn diversi partijiet tad-dinja, mill-Italja, mill-Kanada, mill-Russja, mill-Bosnja, mill-Nikaragwa u mill-Filippini. 5 snin wara fil-fatt daħlu wkoll imbagħad is-sorijiet Karmelitani. U fis-7 Ottubru tal-2004 daħlu wkoll fil-festa lura tal-Madonna tar-Rużarju is-sorijiet Benedittini. Li wkoll kienu ġej minn partijiet differenti fosthom mill-Filippini, mill-Istati Uniti, minn Franza u mill-Italja. Din l-inizjattiva ta' Giovanni Paolo II ridet illi fil-qalba tal-Vatikan ikun hemm persuni, sorijiet kontemplattivi, ommijiet spiritwali, illi fit-talb siket u fis-sagrifiċċju jakkumpanjaw il-Ministeru tal-Papa u lill-Knisja. Anka l-Papa Benedittu XVI żamm relazzjoni ħafna qrib dawn is-sorijiet u ta' spiss huwa nnifsu jmur qaddes il dawn is-sorijiet li kif jgħidilhom is-sorijiet tiegħi. Diskors li jagħmel il-Papa Benedittu XVI il-Klarissi f'Castel Gandolfo tal-15 ta' Settembru tal-2007 japplika ħafna eżistija s-sorijiet tal-klawsura kollha mod partikolari dawk li jgħixu fil-Vatikan. U kien jgħallhom hekk: allura eżis sorijiet, dan hu dak li l-Papa jistenna minnkom, li jintkom tkunu fjamma ta' mħabba, idejn maqudin fl-imkien, tisru u titolbu fl-imkien, maqtuwajn kompletament fid-dinja ħalli tkunu tistu s-sostnu il-Ministeru ta' dak li Kristu se jaħlu biex imexxi l-Knisja, ovvjament il-Papa. Interessanti, bħalissa għandna Papa Benedittu XVI taħt il-ħarxil ta' San Benedittu bis-sorijiet Benedettini li qegħdin fil-monasteru tal-Vatikan. Jekk drabi oħra semmejt is-sorijiet Karmelitani Terezjani u s-sorijiet Klarissi, id-darba ma nixtieqx li insemmi wkoll nagħmel referenza li anke aħna u Malta għandna żewġ monasteri tas-sorijiet Benedettini, dak ġewwa l-Imdina kif ukoll dak ġewwa l-Birgu. U naħseb nixtieq ukoll kif għamilt appelli għal monasteri oħrajn, nixtieq nagħmel appell għal dal-monasteri sabiex nitolbu għal aktar vokazzjonijiet ukoll anke minn pajjiżna l-Sorijiet Benedettini. U nixtieq nitlob ukoll lil ħudna f'dan il-monasteri, konvinti li qegħdin isegwu b'xi mod jew ieħor anke dan il-programm, sabiex jinterċedu għal qudussija tas-saċerdoti, li jsiru ma wkoll ommijiet spiritwali għas-saċerdoti. Ħallaqakom ftit ma' diskors ma' kliem illi tgħid il-badessa li propju hemm fil-monasteru tal-Vatikan li hemm Sister Sofia Kiketti illi tgħid hekk: m'hemm xejn ta' barra minn hawn fil-ħajja ordinarja tagħna. Tista' tifhem il-ħajja kontemplattiva u klawstrali tagħna fid-daw tal-fidi u l-imħabba tagħha. Fil-soċjetà pagana u konsumerista li aħna ngħixu, kważi kull sens ta' żbuħija u ta' faxxinu quddiem l-imejja l-kbar ta' Alla fid-dinja u fil-bniedem donnu qiegħed jintilef. Kif ukoll anke s-sens ta' adorazzjoni tal-preżenza kollha mħabba ta' Alla fostna. Ħajja il-bot mid-dinja tgħinna sabiex inkunu maqudin ħafna ma' Alla, però mhux b'mod li nkunu indifferenti għad-dinja. Aħna b'mod ferriħi nagħtu l-ħin tagħna kollu kemm hu lil Alla u dan mhux ħela ta' ħin. Ejjew niftakru l-kull kemm aħna verità fundamentali li fl-istess ħin hija profetika. Li nkunu bnedmin ifisser illi nkunu ankrati f'Alla u li ngħixu bin-nifs tal-imħabba ta' Alla.
Bħal ħafna aħna nippruvaw nkunu bħal Mosè li jerfa' jdejh il fuq u li għandu qalb miftuħa b'imħabba universali. U fl-istess ħin b'mod konkret aħna ninterċedu għas-salvazzjoni tad-dinja u bekk aħna nsiru kollaboraturi tal-misteru tar-redenzjoni. Il-missjoni tagħna tkompli tgħid is-soru mhijiex ibbażata li aħna noħolqu umanità ġdida, imma li nkunu umanità ġdida. Waqt li nżommu dan kollu fil-moħħ u fil-qalb tagħna, aħna nataw mhux biex inkunu moħlija jew biex nintilfu jew biex neħlew, imma biex nirċievu tifsira ġdida tal-ħajja. Aħna ma nixux fil-monasteru sabiex aħna naħarbu mid-dinja, iżda nixu fil-monasteru biex inkunu nistgħu naqdu lil Alla li hu Alla mħabba biex naqdu